Fil-Gżira ta' Tletoljiet, kull applikant mal-awtorità tad-djar ġie allokat dar wara li għadda mill-proċess kollu. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri. Il-Ministru Galdes qal kif il-politika tal-Gvern f'dan is-settur fosthom dik ta' riġenerazzjoni u restawr ta' djar abbandunati u alternattivi ta' investiment lil sidin ta' djar battala waslet biex fl-aħħar snin saru 700 allokazzjoni. Minn dawn 103 allokazzjonijiet saru f'Għawdex. Nista' ngħid li sal-lum kull applikant li kien eligibbli, jiġifieri li għadda mill-arbir rigorus u l-verifiki tal-awtorità djar u talab jew xtaq li jkun allokat dar fil-Gżira Awċija, it-talba tiegħu illum ġiet milquha u sodisfatta. Il-Ministru Galdes semma wkoll kif bħalissa il-Gvern għaddej bl-akbar proġett ta' housing soċjali fl-aħħar 40 sena. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex qal kif dawn ir-riżultati huma xhieda li dan il-Gvern juħsib lil kulħadd u jassigura li l-poplu jgħix kwalità ta' ħajja li tixraqlu. Għaldaqstant dan huwa Gvern li jgħin u jwieżen lil dawk kollha li għandhom bżonn sabiex ħadd ma jaqa' lura. Jaħseb fiż-żgħażagħ u jaħseb ukoll fil-familji tagħna. U fuq kollox dan huwa Gvern li għandu għal qalbu lill-Għawdex u lill-familji Għawdxin bil-fatti. Il-kap eżekuttiv għall-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej saħaq li kien hemm faxxa ta' persuni li kienu jeħtieġu akkomodazzjoni soċjali b'mod immedjat. Qal kif huwa ta' sodisfazzjon li flimkien mal-privat ġiet provduta akkomodazzjoni alternattiva fi kważi l-lokalitajiet kollha ta' Għawdex.